B'investiment ta' 84,000 euro li 80% minnhom kienu konfinanzjati minn fondi tal-Unjoni Ewropea, is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonnet flimkien mal-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi inauguraw it-tlestija tal-proġett ta' restawr fuq il-faċċata u l-ġemp tal-kampnar tax-xelluk tal-Knisja Parrokjali tal-Qrendi. Il-Knisja Parrokjali tal-Qrendi li hija dedikata lil Marja Assunta ibniet fl-1620 fuq art fejn qabel kien hemm żewġ kappelli oħra żgħar. Din hija waħda minn knejjes f'Malta li qed igawdu mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali 2014-2020 u dan il-proġett huwa wieħed minn diversi proġetti oħrajn li qed jibbenefikaw mill-Fond Assi Prioritarju 5 parti mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali b'allokazzjoni ta' 63 miljun euro. Dan il-proġett li rat tindif tal-ġebla tal-faċċata u tal-kampnar inbidillu wkoll xi ġebel li kien fi stat ħażin minħabba l-elementi tan-natura u t-tniġġis tal-arja. Is-Segretarju Parlamentari Chris Bonnet sostna li permezz tal-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali qegħdin jiġu investiti madwar 4 miljuni euro biex jintużaw mill-Arċidjoċesi ta' Malta sabiex jitwettqu proġetti ta' restawr fuq 33 knisja f'Malta bilan li titwettaq konservazzjoni, protezzjoni u promozzjoni tal-wirt kulturali ekleżjastiku. Bonnet semma li bħala gvern qed isiru investimenti fil-wirt kulturali li huwa meqjus fuq skala iżgħar sabiex ikun żviluppat il-wirt nazzjonali ta' Malta fir-rigward tas-sostenn tal-iżvilupp tan-negozju u t-tisħiħ tal-industrija tat-turiżmu ta' Malta li hija waħda mill-muturi ewlenin tal-ekonomija ta' pajjiżna. X'nemmnu bisih li dak li tawna missirijietna aħna għandna nippreservawh, aħna għandna nipproteġuh biex igawduh il-ġenerazzjonijiet mhux biss tal-lum iżda anki dawk ta' għada. U barra minn hekk inħarsu wkoll lejn dak li huwa il-prodott storiku ta' pajjiżna u nagħtu laqta wkoll daqsxejn it-turiżmu. Nafu kemm it-turisti jħobbu l-knejjes tagħna. L-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi rat ħajl il-kull min ta' semu f'dan ir-restawr tal-Knisja tal-Qrendi u qal li restawr magħmul baqal huwa kontribut ta' ġid kbira s-soċjetà Maltija u semma kif il-Knisja f'Malta qed taħdem bi sħiħ sabiex ikun apprezzat aktar il-patrimonju kulturali li għaddewna ta' qabilna. Preżenti kien hemm ukoll is-Segretarju Amministrattiv tal-Arċidjoċesi ta' Malta Michael Paċeros u l-Amministratur Parrokjali Dum Mario Sajt u l-Parroċċani tal-Qrendi li wkoll ikkontribwixxew f'dan il-proġett.